Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir u għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġibulu wieħed trux mbikkem u talbuh iqedlu idu fuq. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subajh f'widnejh u messlu l-sienu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet nejda u qallu: Effata, jiġifieri infetaħ. U dak widnejh infetħulu. L-irbit tal-sienu nħallu minnu fih u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu l-Ħadd. Iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu: kollox għamel tajjeb, jagħti smieħ lit-torox u l-kliem lill-imbikmin. Il-Vanġelu ta' 23 Ħadd ta' Matul is-Sena naraw lil Ġesu fil-Ministeru Pubbliku tiegħu mhux biss ixxandar il-kelma t'Alla, imma anke wkoll din il-kelma iwiżżinha bil-mirakli u l-eġubijiet. F'dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna minn San Mark, naraw lil Ġesu li jiltaqa' ma' dan il-bniedem li kien imbikkem u trux, u Ġesu tiġi ħasra minnu. Tantu hekk lil dan il-bniedem Ġesu itih il-kelma, itih ukoll is-smieħ. Ċertament Ġesu da ma kienx l-ewwel miraklu li jagħmel fejn huwa rat is-saħħa lil min kien marid. Imma fl-istess ħin ukoll Ġesu jrid jurina li aħna ukoll għandna bżonn li Ġesu jtina l-kelma. Għandna bżonn lil Ġesu li jiftħilna widnejna għall-kelma tiegħu. U għalhekk dan il-messaġġ li qed itina Ġesu f'dan il-Ħadd ejjew verament naħsbu fuqu, nirriflettu fuqu u anki wkoll nagħmlu pass li permezz tiegħu aħna nkunu iktar disponibbli biex nisimgħu il-kelma ta' Ġesu. U ma nħallux din il-kelma taħrabilna. Ejjew wkoll nħallu l-Ġesu ifejjaqna. Ifejjaqna wkoll meta aħna nkunu torox għall-kelma tiegħu. Tolbu l-mulej biex jieqaf magħna u jtina dak li għandna bżonn fil-ħajja tagħna.